Mela wara li smajna dwar il-bżonn li bħala Kristjani nkunu impenjati lejn Alla f'ħajja mgħixa f'dak kollu li nagħmlu skont rida tiegħu, issa jmiss nikkunsidraw aspett ieħor importanti ferm fil-ħajja u l-esperjenza ta' kull Kristjan. Dan huwa l-impenn tagħna lejn il-Knisja, il-laqgħat u l-attivitajiet tagħha. Fit-Testament il-Ġdid insibu diversi postijiet fejn itina stampa ta' x'għandha tkun Knisja veru ta' Ġesu Kristu. Knisja li toġbu, Knisja effettiva. U waħda mill-karatteristiċi hija dik li ngħidula l-working church, Knisja li qed taħdem. Knisja fejn il-membri kollha li huma parti minnha b'mod individwali huma impenjati sinċerament, fedelment u kompletament f'xirka bejnietom u servizz lejn xulxin. Però tkellmu ma' xi pastor, tkellmu ma' xi membru matur fil-Knisja u taraw kif wis probabbli jgħidulek illi numru sostanzjali tal-membri mhumiex committed, mhumiex impenjati. Jgħidulek illi ftitu mal-membri involuti f'xi aspett partikolari f'xi ministeru tal-Knisja. Normalment l-attendenza għall-laqgħat mhix qawwija daqskemm jixtiequ huma u lanqas hija stabbli u l-parteċipazzjoni f'dawk li attendu ħafna drabi tkun batuta jiena u mqansħa. Jgħidulek nixtiequ nibdew xi ministeru ġdid, nixtiequ norganizzaw attivitajiet minn żmien għal żmien, imma ma nsibux mill-lest li jkun committed, li jimpenja ruħu. L-aħwa nkunu onesti, mhux din forsi xi ftit jew wisq il-qagħda tal-knejjes li tagħhom aħna membri, mhux f'kull knisja issib membri li mhumiex impenjati, mhux lesti li jkommettu ruhom kif suppost, daqskemm suppost, u allura knisja tiffunzjona mela le, però la tiffunzjona kif suppost u laqqas qed tiffunzjona daqskemm suppost. U allura jekk ikonna nqabblu l-Knisja kif tallimna, kif jallimna t-Testament il-ġdid, ma' ġisem uman, magħmul minn diversi membri bi Kristu bħala r-ras, il-kol maqdin flimkien u l-kol jikkontribwixxu lejn l-istess ġisem, ikonna nammettu anke b'dispjaċir u naslu għall-konklużjoni li għandna iqsma morda. F'xi parti jew oħra li mhix qed tiffunzjona sew. Għandna iqsma mankati, b'xi parti nieqsa. Mhix qedem maqtuha. Il-ġisem xorta jiffunzjona bħalma ġisem jiffunzjona, mhux hekk xi parti nieqsa bajn waħda bit waħda jiffunzjona, imma mhux hekk jiffunzjona la kemm suppost u laqqas kif suppost. Issa jiena nittama li aħna qegħdin hawnhekk u l-fatt li qegħdin hawnhekk juri maħniex beħsiebna nikkuntentaw b'dil-qagħda medjokri, dil-qagħda nikkieta. Però jiena ċertu jallek tkun li kull wieħed u waħda minna rridu naraw li knejjes tagħna jitjiebu, jissaħħu, isiru aktar knejjes li jogħġbu l-arus tagħhom, kif dejjem xtaqhom ikunu huma. Semmejna l-ġisem marid. Ħan konsidraw tliet affarijiet li għandhom x'jaqsmu. Is-sintomi, sintomu l-mard u r-rimedju. In-nuqqas impenn mhuwiex il-marda, imma huwa sintomu ta' mard. Da importanti li nifhmu. Però qabel xejn, impenn, nuqqas impenn, x'qed nifhmu sew dawn it-termini li qed nużaw. Għax kultant ngħidu kelma min jifhem ħaġa u min jifhem oħra. B'impenn qed nifhmu xi ħaġa aktar minn sempliċiment interess, persuna interessata f'xi ħaġa jew li tagħmel xi ħaġa tagħmilha. Imma meta l-affarijiet ikunu favorevoli, meta jippermetti l-ħin, meta nkun lest, meta jkolli aptit, għax interessata biss f'dak l-oġġett. Persuna impenjata mhux hekk, persuna impenjata tagħmel dak l-oġġett akkosta kollox. Tagħmlu bla dewmien mingħajr inkejja, mingħajr skużi, anke jekk jinvolvi sforz, sagrifiċċju min-naħa tagħha. B'impenn nifhmu wkoll xi ħaġa aktar minn sempliċiment involviment jew li wieħed jagħti kontribuzzjoni
jagħti xi ħaġa iktar minn hekk l-impenn. Mela darba kien hemm qasqus u tiġiġa u filgħodu qalla se niklu għal breakfast u tiġi għadlu tix nieħdu bajtu bacon. Bacon għalla ma tarax, għatlu għalix. Għatlu bekk, itneħli aħna l-involvu ruħna, mux hekk, għatlu jiena niprovdi xi ħaġa l-bajda u inti wkoll tipprovdi xi ħaġa il-bacon. Alla vera, għallint ħat tipprovdi xi ħaġa l-bajda, għallimma jien mhux ħanati xi ħaġa imma rrid nagħti lili innifsi l-impenn tiegħi huwa sagrifiċċju totali. Fi ftit kliem il-qofol tal-impenn u smajna naqra dal-għodu x'inhu huwa l-għodja tiegħek innifsek. Fit-tieni Korintin kap 8 vers 5 Pawlu jgħidilna li fil-Knies tal-Maċedonja dawn taw lilhom infushom, mhux biss taw il-flus, jgħidilhom il-Korintin dawn taw lilhom infushom. L-ewwel il-Alla, kif smajna dal-għodu, imbagħad lilna. Dan huwa rridu nfissru ftit kliem impenn u nuqqas impenn. X'qed nifhmu bih? Ħanatikom sketch sewwa għax mhix strinġija dettaljata, sketch fuq tal-karatteristiċi ta' Kristjan mhux impenjat. Mhix ħanidħol f'dettalji żejda u m'hemmx għalfejn tħabblu raskom biex tifhmu għax dan mhux ħakunu affarijiet tqal li ħad isemgħu, imma affarijiet sempliċi, affarijiet ovvji, affarijiet li bihom persuna jingħaraf u wiex tassew impenjat jew le. Skont kemm daw il-karatteristiċi tarhom f'ħajtek, għandek tinduna ntix Kristjan impenjat jew le. L-Knisja sintendi li l-laqat u l-attivitajiet tagħha. Il-Kristjan li mhux impenjat f'xirka mal-Knisja u f'servizz lejn ħutu huwa xi ħadd l-ewwel nett li ma jappartenix. M'għandux dak is-sense of belonging, ma jħossux ta' ġewwa, mhuwiex qiegħed fil-qalba fejn kif ngħidu hemm l-azzjoni, imma sibu fil-periferija dejjem fuq barra. Wieħed mis-sinjali, dejjem fuq barra. It-tieni, persuna li mhix impenjata ħafna drabi hija persuna egoċentrika u egoista, xiġifieri. Persuna li fiċ-ċentru ta' ħajjitha ta' kull ma tagħmel minn hemm hi. Il-bżonnijiet tagħha, il-neċessitajiet tagħha. Persuna li hija magħluqa fi nifisha. Jekk ħadd ma jkellimha, ara ma taħsibx li ħagħmel xi sforz għal kellem xi ħadtu. Persuna li la jimpurta u waqqas jinteressa mill-membri l-oħra. Xi ħadd ma ġiex, xi ħadd falla, mara ma taħsibx li ħadinduna u jekk tinduna. So what? Ibqa' għaddej, persuna egoist. Mhux les li jgħin lill-aħwa meta jisma' b'xi bżonn anke barra mill-Knisja, mhux bil-fors bżonn fil-Knisja, mhux les li jgħin. Fuq kollox ma jitlobx regolarment għal-membri u egoista. Ma jitlobx għal-pastor, ma jitlobx għal-laqat, għall-attivitajiet, xejn minn dan. It-tielet, persuna li mhix impenjata ifalli il-laqat regolarment. Għal xejn b'xejn. Kemm dawk il-laqat normali ta' kull ġimgħa u anke dawk l-attivitajiet li jsiru kultant. Taraħ li għal xejn b'xejn ifalli u ma tantx ħabber rasu tħabber rasa wisq. Dejjem tard. Hija. Qatt ma tiġi fil-ħin jew qabel il-ħin aħjar qed turi nuqqas ta' impenn. Ħaġa oħra, ma tipparteċipax f'dak li qed isir. Bible study, diskussjoni, worship talb, outreach, xejn. Ma tipparteċipax. Dan huwa sinjal ieħor ta' persuna li mhix impenjata lejn il-Knisja, lejn l-aħwa f'servizz lejhom. Persuna mhix impenjata wkoll tista' taraf għaliex meta tara nuqqas fil-Knisja minflok tagħti xi suġġeriment, jew aħjar minn suġġerimenti tagħti daqqatiti u toffri l-għajnuna jiex tagħmel, konta subajja, tmaqdar u tikkritika biss. Full stop. Sinjal ta' persuna li mhix impenjata. U l-aħħar mhux l-inqas, Kristjan li mhux impenjat f'xirka mal-Knisja u servizz lejn ħutu huwa xi ħadd li mhux qed iservi regolarment. Għadu ma skoprix xi don spiritwali, xi talent,
xi kapaċità, xi abilità li Alla taħ u ddeċida li jibda jużhom għal ġid u l-kobar ta' ħutu fil-Knisja, xejn. Mhuwiex qed iservi regolarment. Naħseb bażikament dawn huma karatteristiċi l-aktar komuni, ovvji u sempliċi biex nifhmu. Hemm oħrajn, però dawn naħseb jien bihom kapaċi nkejlu u nitkejlu dwar l-impenn tagħna, kemm huwa verament qiegħed hemm jew mhuwiex hemm. Issa normalment meta wieħed jibda jisma' dawn is-sinjali faċilment jibdew jitfaċċaw ir-raġunijiet mhux hekk għaliex jien m'iniex impenjat b'dan il-mod. Għaliex jiena ma rridx fil-ħin, għaliex jiena mhux qed inħaddem xi don u kulħadd għandu raġunijiet. Issa ma' xi rimarki li aħna tqajna magħhom matul iż-żmien minn persuni biex jiġġustifikaw in-nuqqas ta' impenn tagħhom. Hawn min jgħidlek jien evanġeliku, jiena free in the spirit, liberu jien immur u niġi skont kif imexxini l-ispirtu, ma tarax li ħan intrabad, ħan issottometti ruħi u ħan noqgħod taħt xi awtorità umana, mexxi mill-ispirtu free. Mbagħad hawn min jgħidlek l-ikel tiegħi spiritwali, n-nutriment li għandi bżonn, inġibu mid-dar. Mill-internet, pritki, mill-qari tal-kotba, x'nagħmel laqat. L-impenn mingħajrhom ngħaddi. Biex għalfejn kun impenjat? Jew hawn min jgħidlek ma rridx irbit, ma nixtieqx nintrabad b'impenji ta' kull ġimgħa ħin. Ma jistax ikun jiena nixtieq il-libertà irid inkun ħieles nattendi iva, imma meta nista', meta jkolli aptit, meta dik u meta l-oħra u meta sabaħ u dala. Liberu, ma rridx irbit. Hawn min jgħidlek diġà impenjat biżżejjed ħin. Diġà impenjat. Għandi ħin żejjed iktar m'għandix inoffri. Għandi x-xogħol, għandi responsabiltajiet, għandi l-passatemp, forsi wieħed u tnejn, u m'għandix ħin iktar. Daw importanti għalija u m'iniex lest li naqqas minnhom u waqqas naqtagħhom kompletament, jiddispjaċini. Ma nistax nimpenja ruħi aktar għax diġà impenjat biżżejjed. Imbagħad hawn min jgħidlek mela ma tafx kemm għandi problemi d-dar u fuq ix-xogħol. Moħħ l-impenn għandi jien, moħħ is-servizz għandi, jew l-laqat, jew l-attivitajiet ta' knisja trix tħallini. Raġuni oħra din, il-knisja mingħajr għaddejja, tajjeb jew ħażin, għaddejja. Differenza nagħmel jien. Isma ma niswa xejn, mhux xorta għaddejjin, ilhom għaddejjin da snin kollha, bija u mingħajri xorta. Mhux il-każ inqogħdu nirribattu kull raġuni, orrajt u oħrajn li forsi ma semmejx, daw tajtkom sempli jiena, però l-aħwa jidrilkom illi dan għandu jkun il-mod li nraġunaw. Aħna li nitqisu nqisu lil nfusna u niklejmjaw li aħna tal-mulej. Aħna li nqisu lil nfusna mwildin mill-ġdid, mimlijin bl-ispirtu. Aħna li ngħidu aħna dix-xip li tal-mulej. Skjav il-qaddejja tiegħu. Dan huwa l-mod li nraġunaw. Taħsbu li din hija attitudni li l-Kristjan għandu jkollu? Taħsbu li din l-attitudni hija attitudni kommendibbli ta' min ifaħħarha? Taħsbu li din hija attitudni skont il-ħsieb, il-pjan u r-rida t'Alla hekk kif irrivelaħ jiena fl-Iskrittura Mqadsa? Taħsbu li din l-attitudni hija attitudni li tixbaħ l-attitudni ta' Sidna Ġesu Kristu? Li meta mexa f'nofsna għadda jagħmel il-ġid mingħajr wafqien. Taħsbu li din hija l-istess? Ma naħsibx. Ħanamel punt ċar, konxu illi hawn każijiet ġenwini, all right? Hawn raġunijiet validi li persuna ma tistax tkun impenjata b'dan mod li għadna, all right? Ħalli ħadd ma jfhem ħażin u mhux għal daw qed nirreferu, okay, ġifieri mhux għal daw. Qed nirreferu għal dawk in-nies li ħafna drabi r-raġunijiet huma sempliċi skużi. Mhuwiex raġunijiet validi. Il-għal huma ma jimpenjawx ruhom lejn Knisja. U ngħidu x'ngħidu, jibqa' l-fatt illi l-impenn huwa dover, huwa dmir ta' kull Kristjan. Daħluha ġo raskom, bħalma għandi bżonn indaħħalha ġo rasi jien. Mhix option, mhix għażla żejda, dover, dmir, int mitlub minnek ħafna affarijiet, imma mitlub minnek l-impenn.
lejn il-Knisja li tagħha inti parti il-laqat u l-attivitajiet tagħha. Madankollu, avolja ħafna drabi nafuh, xorta jibqa' l-fatt li ħafna ma jkommettux ruħhom, forsi xi wħud minna hawnhekk. Il-għala. Għaliex dan nuqqas impenn? Minn ġej? Mill-mart, kif għadna. In-nuqqas ta' impenn jikxef mart spiritwali u jikxef 4 affarijiet prinċipali dwar il-persuna, ħansemmihomkom fil-qosor. L-ewwel nett, x'juri nuqqas impenn? X'qed tgħid inti meta m'intix qed timpenja ruħek lejn il-Knisja? X'qed tiddikjara dwar l-istat li għad fih? Juri nuqqas impenn lejn Alla. Min ma jħux bis-serjetà l-impenn tiegħu lejn il-Knisja, ħafna drabi lanqas qed jieħu l-impenn tiegħu lejn Alla bis-serjetà. Okay? Joel Beeke f'dan l-ktieb, membru fid-din ta' Knisja, ktieb nirrakkomandah, kif ngħidu laqat il-musmar fuq rasu, fuq dal-erja, u għalhekk. Ftakar li l-mod kif titratta l-Knisja huwa l-istess mod kif titratta l-Kristu, għax il-Knisja hija l-ġisem tiegħu. Mela, jekk qed titraskura l-ġisem ta' Kristu, qed titraskura l-Kristu. Ma naħsib seta' jgħidha b'mod iktar ċar u sempliċi minn hekk, l-aħwa. Iva, in-nuqqas ta' impenn tal-Kristjan juri nuqqas ta' impenn serju lejn ħajja konsagrata lil Alla. Juri birda u apatija spirituali. Ħafna drabi juri ħajja jikxef ħajja ta' kompromess. Nieqsa mill-ubbidjenza u sottomissjoni li jirda Alla. Però juri xi ħaġa oħra wkoll. Tieni ħaġa. Jikxef li l-influenza tad-dinja li smajna dal-għodu fuqha qed tirrenja fil-persuna, qed taffettwalu d-deċiżjonijiet tiegħu u qed tmexxih. Illum il-ġurnata tafu bħali kliem bħal commitment, impenn, fedeltà, lealtà, sagrifiċċju mhumiex moda. Intaqa' ma' xi ħadd fi żwieġ diffiċli l-orri f'xajdulu, dabbar rasek. X'impenn, x'lealtà. Ma tarax inti orrajt, ġifier mhux talli mhumiex modi dal-kliem, talli meta semmihom ħafna drabi jirredikolawk. Waqqgħu kaċċajt, ma tarax lealtà, impenn, sagrifiċċju. Dajdini hija l-idea tad-dinja. L-egoizmu jissalta. L-importanti x'inħossien il-bżonnijiet tiegħi, il-neċessitajiet tiegħi l-ewwel, u mbagħad forsi jekk jifdal mill-bżonnijiet ta' dawk ta' madwari. L-għajta wkoll tad-dinja bħalissija x'inhi favur libertà. Libertà li tagħmel li trid. Li tagħmel dak kollu li għandek trid tagħmel. Kull forma ta' lealtà jew impenn lejn xi individwu jew grupp hija meqjusa bħala soffokanti. Taqtalek nifsek, legalistika, tajjik, m'għandek bżonna għax l-għajta hi tal-libertà. Id-dinja tgħidlek ukoll l-importanti huwa li tħossok komdu u tgħix ħajja komda. Akkosta kollox evita s-sagrifiċċju. Vera jew le, tintaqgħu ma' dan l-ispirtu, mela allura impenn mingħajr sagrifiċċju ma jeżistix. Għalhekk għandna din l-influenza tad-dinja. F'ambjent kulturali bħal dan ma neħduwix bi kbira jekk l-impenn u l-lealtà lejn il-Knisja hija affettwata. Aħna affettwati b'mod negattiv u f'xi każijiet naslu biex totalment ma ntuwix. Ma jekk il-Kristjan mhux impenjat lejn il-Knisja lejn laqat l-attivitajiet tagħha juri wkoll illi huwa influenzat u mmexxi minn spiritu tad-dinja aktar mill-ispiritu tal-Alla. Huwa aktar influenzat mid-dinja milli mill-prinċipji li jsib fl-iskrittura mqazza li suppost jirregolawlu il-ħajja tiegħu. It-tielet. Nuqqas ta' impenn juri xi ħaġa oħra wkoll. Juri li l-persuna għandha prioritajiet maqluba, ħżiena, dak li suppost qiegħed fuq qiegħed isfel u dak li suppost ikun isfel qiegħed fuq. Ta' spiss persuna ma timpenjax ruħha għaliex aktar tkun immexxija minn konsiderazzjonijiet personali u materjali milli minn xi sens ta' dover jew lealtà. X'jiġifieri dan? Jiġifieri meta inti jew meta persuna li mhix impenjata tiġi biex tażel sew fejn ħatitfa' l-enerġija tagħha,
fejn ħad titfa' il-ħin tagħha, fejn ħad titfa' u tuża t-talenti tagħha, l-finanzi tagħha. Il-post ma jkunx fil-Knisja lokali. X'imkien ieħor. Jista' jkun fix-xogħol, jista' jkun fl-akkwist u żrid tal-ħwejjeġ materjali, karozzi kbar, dar ikbar, jista' jkun f'passatemp, f'ħin ta' divertiment, prioritajiet maqlubin. Dak kollu li għandek inti suppost qed titfgħu hawn u fejn qed titfgħu hawn. U allura tagħti xhieda li prioritajiet tiegħek huma maqlubin, mhuwiex kif suppost. Ma diex priorità l-impenn l-Knisja, ma suppost hi fil-lista u saqsu lkom infuskom. Mistoqsija sempliċi, għaliex jien m'iniex impenjat bħalissa lej l-Knisja aktar jew jekk xejn, għaliex m'iniex impenjat fil-Knisja? Jew m'iniex qed nimpenja ruħi daqs kemm jixtiequ l-aħwa kemm għandhom bżonn, għaliex? Wis probabbli għax hemm xi ħaġa oħra li tiġi qabel. Alright, dik wis probabbli għaliex hemm prioritajiet maqlubin. Ir-raba, mhux inqas kif ngħidu dan in-nuqqas ta' impenn juri xi ħaġa oħra l-aħwa. Juri li l-persuna da ma fehmitx in-natura vera tal-Knisja. Allura għandha idea żbaljata, kunċett veduta baxx wisq ta' x'inhi l-Knisja. Xi tfisser għalik il-Knisja? Ikollu xi ħadd isaqsik. Isma' hawnhekk u għajdilha. Għalik, xi tfisser il-Knisja lokali? Bil-Knisja qed nifhmu dak il-grupp ta' nsali qed tintaqgħu flimkien. Xi tfisser għalik? Ħa ngħidilkom kif jirrispondu xi wħud. Għal xi wħud il-Knisja hi supermarket. U huma bħal konsumaturi imorru kultant darba fil-ġimgħa darbtejn fil-ġimgħa u jistennew li l-bżonnijiet tagħhom jissodisfawhom. Dak li għandek bżonn bħal meta mor f'supermarket, sibtu xtrajtu u tlaqt il-barra. Anzi fil-Knisja qas tħallas, mort għandek bżonn ta' mħabba ta' u x'inhu. Sibtu u ħadtu mort id-dar naqra ħjar. Oħrajn iqisu jitrattaw il-Knisja, daqs li kieku xi mużew. U huma bħal viżitaturi kultant imorru ħarġa sehem. Forsi biex jaqtaw anke mill-monotonija tal-ħajja, jew jaħarbu mill-problemi tad-dar. Ħarġa, mort. Minflok rajt l-istatwi, rajt n-nies, dak kollu qed jiġri. Jew hawn min iqisu xi teatru. U huma bħal spettaturi imorru, poġġi bil-qeda, mingħajr l-ebda impenn u involviment personali u tara xogħol. Tara jekk għandna worship team idoq, tara predikaturi, pridka, u xi knejjes jibrillaw fix-shows, jiġifieri ma tihomx tor dan nies li jmorru għax qed tituhom show. Però min hu hekk mare bil-qeda, laqsek jew mar it-teatru. Jew min jaħseb il-Knisja sempliċement xi klabb każin, 20 għandna l-istess affarijiet li interessawna u ġbarna flimkien. Klabb tal-ħamiem, klabb naf tal-karozzi, u aħna interessana l-Bibja, interessawna l-affarijiet tal-la u ġbarna flimkien kultant u għamilna dawk l-affarijiet li interessawna. Kantajna, rajna l-Bibja, smajna pridka u ġena nura d-dar. Issa dawn l-idejat u hemm oħrajn bħalhom jikxfu opinjoni fjatta. Wis ta' xi Knisja. Verament. ċertament hija xhieda l-persuna għadha ma fehmitx. U ma tqis il-Knisja bħala dik xi ħaġa speċjali f'għajnejn Alla. L-arusa ta' Kristu. L-għaxqa speċjali tiegħu. Kemm huwa importanti ħuti li nikkoreġu dal-mod imħassar kif inħarsu lejn Knisja. Kemm importanti li nerġgħu lura għal kunċett bibliku ta' x'inhi l-Knisja verament, għax aktar ma nirrealizzaw xi tfisser il-Knisja, allura aktar ħankunu affettwati bl-importanza tagħha. U r-riżultat ta' dan x'ikun l-impenn tagħna lejha. Għax qed narfu l-valur, iż-sbuħija tagħha. U li allura jistħoq ilha li aħna ninataw f'impenn lejha f'servizz lejn ħudna. Issa Knisja wisq aktar minn li semmejna mhux hekk u ma nistgħux ngħidu x'inhi f'dar ftit ħin li għandna, però ħanfakkarkom ftit affarijiet fil-qosor. Alla għażel il-kull Kristjan individwalment u seħilhom partikolarment biex ikunu impenjati f'xirka lejh u biex iservuh bħala familja. Ġieli smajtu għalih waħda mill-metafori għall-Knisja. Knisja familja. Il-Knisja wkoll l-Iskrittura tgħidilna li hija t-tempju.
mhux hekk ġieli smajtu dal-metafora, binja, tempju, santwarju. Fil-fatt fl-Efesin, kapitlu 2, verus 21 u 22 sibu dal-kliem. Fih, fi Kristu, il-bini kollu ma għattajja fl-imkien qiegħed jikber f'tempju mqaddes fil-mulejn. U fih intom ukoll mibnijin jew qed tinbnew fl-imkien biex tkunu l-amara t'Alla permezz tal-Ispiritu tiegħu. Familja, tempju. Imbagħad fl-ewwel Korintin, kapitlu 12, minn vers 12 sa 27 mhix ħanaqrah kollu fejn Pawli jagħmel dak l-argument familjari miegħu minu wit, minu riġleja, il-ġisem kollu wit, il-ġisem kollu għajn, fl-aħħar jala dak kliem. Issa, intom il-ġisem ta' Kristu, metafora oħra li, u individualment, membri tiegħu. Xi stampa meraviljuża dak nisja, l-ġisem ta' Kristu. Din l-istampa nsibuha estiża anke, pereżempju, fl-Efesin 1, kapitlu 22. Alla sottometta kollox taħt riġlejh u għamlu fuq kollox lil Kristu biex ikun ir-ras tal-Knisja li hi il-ġisem tiegħu. Ukoll f'kapitlu 4, vers 15 u 16 fl-Epistola Efesin naqraw hekk. Minflok billi nitkellmu sewwa fl-imħabba nikbru f'kollox fih li hu r-ras, ċoe Kristu, li minnu l-ġisem kollu ma qatt flimkien u msaħħaħ bl-irbit kollu li jagħti l-għajnuna skont il-ħidma li hemm fid-daqs ta' kull parti individwali jaħdem il-kobor tiegħu għall-bini tiegħu nnifsu fl-imħabba. U anke f'Rumani 12, versi 4 u 5. Għax bħalma għandu ħafna membri f'ġisem wieħed, imma l-membri kollha m'għandhomx l-istess xogħol jew funzjoni, hekk aħna għalkemm ħafna nifformaw ġisem wieħed fi Kristu u kull wieħed membru ta' xulxin. Mela, biex nerġa' nikkwota l-Joel B kif iftit iktar li semgħu da kollu x'qed jallimna. Jgħid hekk, meta Alla jagħmilna parti mill-ġisem ta' Kristu, niddaħlu faqda mal-membri l-oħra tal-ġisem. Rabta misterjuża u meraviljuża żomm il-Knisja Kristjana flimkien biex bekk il-kol kemm aħna naffettwaw lil xulxin diversi modi li ma jidrux. Li tkun maqut mal-ġisem ta' Kristu ifisser wis aktar minn xi assoċjazzjoni formali. Iż-żarbuna tiegħi assoċjata ma' ġismi imqabda ma' saqajja għal bosta sigħat matul il-ġurnata, però mhix membru ta' ġismi. Nista' nneħħiha x'kien irrid mingħajr sforz jew uġigħ. Madankollu, jekk tipprova tneħħi li saqajja se noġġessjona bl-ikra. Għaliex saqajja maquda organikament ma' partijiet oħra minn ġismi. Mela, meta l-Mulej Ġesu jgħidilna li aħna l-kol ġisem wieħed u membri wieħed tal-ieħor, qed jgħid li l-Knisja wisq aktar minn xi għaqda volontarja. Il-membri tagħhom huma maqudin, il-kol ma' xulxin u jiddependu wieħed fuq l-ieħor, kif ukoll huma responsabbli lejn xulxin u marbutin li jagħtu rendikont lil xulxin. Għandna dil-veduta għolja tal-Knisja f'dar ftit kliem li għattilkom jew le, jew wis iktar baxxa minn dan li qed nisemgħu. Konxi li aħna parti ħajja minn dal-ġisem ikbar li maħniex sempliċiment hekk assoċjati jew xi għaqda fuq u allura dan imissu jsarraf f'impenn lejħutna. Konxi li ninsabu maqudin flimkien mill-qrib, daqs kemm huma maqudin mill-qrib il-partijiet tal-ġisem u allura kull wieħed minna jrid jikkontribwixxi għal ġid u l-kobor tal-oħrajn. Konxi li l-koll aħna importanti u għandna rwol, funzjoni, sejħa minn Alla lina partikolari u allura jekk kien warrab jew jekk ma nagħtix każ da rwol u strobaw li ħadd ma jagħmlu u l-ġisem ħajkun nieqes, ħajkun ifqar minħabba fik. Konxi li jeħtieġ allura nkunu stabbli daw il-metafori, daw il-bini, il-familja ukoll u l-ġisem. Jekk m'hemmx stabilità fihom u waħda ma jfissru xejn. Hemm mhumiex qed jgħallmuna żgur l-individwaliżmu. Imma rridu nkunu konxi li aħna rridu nkunu hemm stabbli. U allura m'għandniex niġu mmorru kif qed lilna meta jkollna ftit.
L-aħwa dan kollu bl-ebda mod, ħanajtek kumment mal-ġem dan, għax hawn min jifhem ħażin dal qed ngħid. Bl-ebda mod jinkoraġġixxi xi impenn, xi lealtà għamja lill-Knisja. Fit-Testament il-ġdid insibu każijiet mhux ħanitlu fihom fejn mhux talli il-Kristjan mhux imsejjaħ għal-lealtà, imma f'każijiet serji Kristjan huwa msejjaħ biex iwarra. Ħalli noqogħdu attenti, u bl-ebda mod min qed ngħidu isma' tkun impenjat mod il-Knisja b'mod fanatiku, le, hemm każijiet, hemm serji fejn dan l-impenn mhuwiex mitlub minnek, anzi intik mandat illi twarrab wara disċerniment, wara ħafna affarijiet oħrajn. Mela sintomi mart, semmejnieh, u l-mart ħanerġa' nfakkarhomkom x'inhuwa. Jekk inti m'intix impenjat, jista' jkun li inti m'intix impenjat bis-serjetà li Alla. Wis probabbli l-influenza tad-dinja tmexxik, hemm ċans kbir li għandek il-prijoritajiet mawġa ta' fuq u żgur li għandek konċett veduta baxxa wisq ta' xi Knisja. Imma x'se nagħmlu? Ħanitkellmu fuq ir-rimedju, mhux hekk sintomi mart u rimedju. Kif se nittakiljaw dan nuqqas ta' impenn? X'rimedju għandna dan il-mart? Number 1, l-autoeżaminazzjoni li mhux kif qalli wieħed iċċekkja l-karozza. Alright, mela autoeżaminazzjoni għax noqogħdu attenti x'nifhmu wkoll. Mela l-eżaminazzjoni ta' nafusna. Ħalli kull wieħed u waħda minna li qegħdin hawnhekk neżaminaw sinċerament lil nfusna dal-għodu u nistaqsu dal-mistoqsijiet u miġbuhom quddiem Alla. Inħossni parti integrali mill-Knisja li jiena membru fiha. Jiena persuna egoistika u egoċentrika, kollox idur madwari u mal-bżonnijiet tiegħi. Jimportani u jinteressani mill-membri l-oħra minn ħuti fil-Knisja, verament. Lest ngħin lil min juri li għandu bżonn ta' għajnuna. Nitlob kuljum għall-membri, għall-pastor, għall-laqat li nagħmlu regolari u għall-attivitajiet okkażjonali. Nattendi regolarment għall-laqat ta' Knisja u nipparteċipa bil-qalb b'entużjażmu f'dak kollu li jsir. Nasal fil-ħin jew dejjem tard. Meta nintebaħ b'xi nuqqas fil-Knisja, x'soltu nagħmel? Nipponta subajja, nikkritika, immaqdar, biss, jew inkella nagħti suġġerimenti, noffri l-għajnuna tiegħi biex l-affarijiet jirranġaw. Skoprejt xi don spiritwali jekk iva, qiegħed niżviluppah u nħadmu għal-ġid u l-kobor ta' ħuti fil-Knisja. Qed nuża t-talenti, l-abiltajiet naturali, l-enerġija u r-riżorsi tiegħi fil-Knisja jew band oħra. Qiegħed inservi fedelment f'xi ministeru. Jekk it-tweġibiet tiegħek juru nuqqas impenn, taqbadx tiġġustifika lek innifsek bla doġġ u tajt iwa imma taġġilx. Saqsi lilek innifsek ukoll. Qed inħalli d-dinja tinfluwenza għali id-deċiżjonijiet tiegħi. Il-prijorità tiegħi huma f'posthom jew maqlubin. X'qed imexxini fid-deċiżjonijiet tiegħi? Il-konsiderazzjonijiet personali u materjali jew sens ta' dover, sens ta' lealtà, sens ta' impenn il-Knisja. Fimt verament in-natura tal-Knisja li tagħha jiena parti, jew għad għandi veduta baxxa wisq, kunċett fqir wisq tal-Knisja. Ħuti, din it-tip ta' autoeżaminazzjoni tgħinna. Tgħinna nirrealizzaw fejn insabu verament. Tgħinna nindunaw fejn waqajna u għala ġralna hekk. Tgħinna nintebħu fejn inqasna biex ikunu nistgħu nirranġaw. Tgħinna nieħdu l-pass qabel ma s-sitwazzjoni tigrava. L-autoeżaminazzjoni hija neċessarja, però waħedha mhix biżżejjed, hemm bżonn nagħmlu xi ħaġa oħra. L-autoeżaminazzjoni jeħtieġ twassal għal indiema sinċiera. Jekk indunajt li inti tonqos f'impenn f'dawn l-areas stqar quddiem Alla dnub jew dnubiet tiegħek.
li qed jikkawżawlek dan nuqqas ta' impenn. Mhux biss, imma ftakar li l-indiema essenzjalment ibidla mhux hekk ngħidu bidla fil-ħsieb, bidla fid-direzzjoni u allura għandha żewġ aspetti. L-indiema vera trid ddur bid-dub mhux hekk biex tersaq li Alla. Trid tajt le għad-dnub biex tajt iva għal Alla. Jekk ma jkunx hemm daw żewġ fatturi fl-indiema, l-indiema la tkun vera u qas tkun effettiva. Indunajt li qed tonqos f'xi area ieqaf onqos minn dik l-area u għamel xi ħaġa pożittiva. Għaldaqstant, min vera jindem irid ibiddel id-direzzjoni llum qabel għada. Ma l-indiema sa ċertu punt parti minnha wkoll irridu nżidu xi ħaġa oħra. Għax anke dan mhux biżżejjed. Irridu nżidu azzjoni speċifika, partikolari. Tittaħseb inti bliema mod, tista' tejjeb u ssaħħaħ l-impenn tiegħek. Mhux mod vag, iwa ta' nixtieq nkun committed aktar, nixtieq ta' ħossni iktar impenjat, vag. Kif? X'azzjoni speċifika inti ħatieħu? Importanti dina. Għax inkella tibqa' ma tagħmel xejn fir-realtà, mhix ċara quddiem għajnejk. Jiġifieri dawk l-affarijiet li semmejna tiġi tard, jekk tieħu azzjoni speċifika u probabbli jibda bihom. Jibda bihom minn dawk li smajt. Issa nibda biex nuri l-impenn tiegħi f'daw li semmejna u f'affarijiet oħrajn. Punt importanti da ma nixtieqx naqbżu nixtieqkom tifhmuh sew. Meta tiġi biex tieħu deċiżjoni li ssaħħaħ l-impenn tiegħek, tistaqsix il-Alla mulej x'nista' nagħmel. Saqsih x'suppost qed nagħmel. Xi tridni int nagħmel, din hija importanti. Anke għal dawk minna li huma impenjati, ħajdulhom għaliex. Ħanidu eżempju l-ewwel, mela jekk inti għandek mutur, sewwa rikkeb persuna u wassal persuna. Jekk għandek karozza, rikkeb erba' u wassal erba'. U jekk għandek xarabank, rikkeb ma nafx 40 u wassal 40. Hawn aħwa illi qegħdin iwasslu 4 persuni u inti tarahom u tajt praise God, mhux hekk jekk kien xarabank u qed wassal 4 persuni ħajitlob minnek aktar sagrifiċċju f'muħ dal-eżempju ħalli kull wieħed waħda minna jara l-impenn tiegħu. Tajjeb qed wassal 4 persuni, imma jekk kien xarabank Alla jitlob minnek 40. Anke jekk tagħmel sforz, hemm irdu naslu ħalli l-koll narfu Alla x'afdanna. Narfu Alla fiduċa x'tagħna, talenti, ħin, enerġija, riżorsi u dawk aħna responsabbli l-Alla li nużawhom fil-impenn tagħna. Fimtuh dal-punt mela mhux nista' nagħmel għax jien Joseph nista' nagħmel ħafna affarijiet u jalla nagħmilhom. Però wis probabbli jekk b'sagrifiċċju b'impenn akbar jien nista' nagħmel aktar u mhix qed nagħmlu qed nonqos. Għalhekk inħeġġiġkom dal-punt tifhmuh sewwa. Azzjoni partikolari. Wara kollox f'Luqa kapitlu 12 Ġesu nnifsu jgħidilna dal-kliem, vers 48. Għaliex lil min taw ħafna jitolbu minn għandu, jistennew ħafna minn għandu. U l-dak li fdawlu ħafna fidejh, iżjed bil-kotra se jitolbu u jippretendu minn għandu. Dak li Alla fdalek, jippretendi minnek biex tużaħ u tkun impenjat fi knisja. Tista' wkoll azzjoni prattika tikkunsidra mingħajr ma tħossok superjuri jew aħjar minn ħutek, bliema mod tista' tgħin il xi ħadd għall-impenn aħjar. Mhux għalik biss, imma ħares madwarek u tgħid isma' hemm persuna li nista' neħeġġiġha, ninkoraġġiha ħalliji wkoll timpenja ruħha mela azzjoni partikolari għalik u forsi anke għall-aħwa bl-imħabba kollha bl-umiltà immiva. Għamlu għali ma' xulxin, ħeġġu xulxin, wara kollox fl-Ittra lil-Lut, kapitlu 10, vers 24 u 25. Ħan ikkonsidraw kif nistimulaw lil xulxin għall-imħabba u l-opri tajba. Bla ma nabbandunaw il-ġmieħ tagħna flimkien, bħalma jidraw ta' xi ħud. Imma iżjed ninkoraġġixxu il-xulxin. Aktar u aktar meta taraw joqrob il-jub. Ħeġġu xulxin għall-impenn akbar. Mela l-autoeżaminazzjoni twassal għall-indiema
U l-indiema suppost għandha twassal għal azzjoni prattika. U dan biżżejjed? Le. Mhux biżżejjed. Fadal xi ħaġa oħra tal-aħħar. U dan huwa t-talb. Però t-talb mod speċjali għall-istejqien, għal revival ngħidulu aħna. Kemm għajdu li intom, kemm il-prit mħeġġa forsi smajtu fuq l-impenn, jew suġġetti relatati, ma dan kollu int jew forsi l-oħrajn għajtu xorta. Kemm il-darba avviċinajtu intom persuni, jew avviċinawkom u korreġukom, jew korreġejt, ħeġġukom, u xorta wara da kollu għajt ma mpenjajx fuqek, jew l-persuna baqgħet l-istess. Kemm il-seminar u laqgħat ta' konsultazzjoni u pjanijiet kif ħanimxu bħala knisja minna u wara ftit nindunaw l-affarijiet ma nbidlux. Nuqqas ta' impenn kien hemm u meta tħares nuqqas ta' impenn għadek tara. Jista' jkun l-aħwa li meta qed niġu biex nittakiljaw lill-problema qegħdin ninsew l-iktar ħaġa importanti. Jista' jkun li qed inħallu barra dak l-element kruċjali li waħdu jġib il-bidla vera u kontinwa. Jista' jkun li qed mhux qed naraw riżultati x'qed niddependu wisq fuq dak li qed nagħmlu aħna, fuq il-kapaċità tagħna, l-organizzazzjoni, l-istruttura ta' knisja u qed ninsew li huwa l-ispirtu li jrid jagħti il-ħajja li għal dawk l-individwi li huma neqsin mill-impenn. Jeħtieġ nitolbu għall-istejqien, dak l-att sovran tal-Alla. L-istejqien l-ispirtu jżur lill-Knisja f'modin, ħafna jitkellmu fuq revival, qasdi l-idea m'għandhom jaħsbu li l-istejqien jiġri lill-midinbin. L-istejqien jiseħħ fil-Knisja. L-persuni qegħdin hemm riqdin għajjinin il-Knisja moribonda mingħajr effettività għandha bżonn titlob għal vista tal-Ispirtu Santu biex qajjimha, biex iżura, biex mhux biss qajjimha ma jagħtiha l-ħajja u ifornija bid-doni spiritwali li jeħtieġu għas-servizz. Iqawwiha biex toħroġ u x'xandar. Dan huwa l-istejqien veru, l-Ispiritu li jżur l-ewwel qabel kollox il-Knisja rieqda mitluqa mal-ġenb. Alla jibgħat u jżomm l-istejqien tiegħu skont kif hu fis-sovranità tiegħu jara li aħjar. Madankollu Alla jisma' talb ta' wliedu. Ħarsu lejn kull stejqien li seħħ fl-istorja u għad sovran tal-Alla u dejjem kien hemm min-nies qed jitolbu. Dejjem kien hemm min-nies qed jitolbu. Għalhekk inħeġġiġkom l-aħwa. B'mod personali l-ewwel. Int itlob regolarment kuljum għall-istejqien biex Alla jżur il-Knisja li jinparti minna itija l-ħajja. Mod speċjali biex dan nuqqas ta' impenn jinqered. U mhux waħdek, sib hu xi ħadd ieħor tnejn tlieta għajdu ismaħna darba fi 15 araw intom ħanintaqgħu u ħanitolbu. Mhux għax ħażin, ta' mhux ħażin, mhux ħanitolbu għal ġuħ fl-Afrika, għal refuġġjati dak ukoll. Le ma ħanintaqgħu aħna biex nitolbu speċifikament biex Alla jżurna bl-Ispirtu tiegħu ħajqajjimna minn din raqda. Tiddejqux, sib anke persuna waħda u ntaqgħu. U jitolbu b'mod regolari l-aħwa. U jekk xi ħadd javviċinak mhux tgħidlu għandix ħin, aħtfu fil-kelma, ejja nsibu ħin, inti mħabba kienu ħabba daqshekk jew iktar minnek, imma ejja nsibu ħin. M'hemmx għalfejn tagħmlu satej ta'. M'hemmx għalfejn tagħmlu satej. Sinċir, talb sinċir, quddiem Alla qed niġu qudiemek mulej tnejn minn aħna, għandna dal-berdin, dat-toqol, il-Knisja jiena, niqsim minnu qastampen, żurna mulej, għajjimna, dan huwa t-talb, m'hemmx għalfejn fit-tul, sinċir quddiem Alla, talb speċifiku importanti. U tifqux titolbu, talb fil-fidi Alla jisma' dak tip ta' talb fil-mument tiegħu. Mela ħan ikkonkludu. L-aħwa, wieħed mill-aktar bżonnijiet urġenti fil-ġdem ta' Kristu minn dejjem kien u għadu fil-Knisja li inti membru tagħha huwa għal Kristjani individwali impenjati. Ejja ma ninsewx il-mod li titratta l-Knisja u l-mod li titratta l-Kristu. Għax il-Knisja hija l-ġisem tiegħu. U x'jistħoqlu Kristu? Smajnija, mhux l-aqwa impenn tiegħek,
x'qed jitlob, x'qed jiddomanda minnek Kristu llum. Mhux l-aqwa impenn tiegħek. Skur li mhux xejn inqas. Jalla l-impenn ta' kull wieħed u waħda minna l-ewwel qabel kollox li Alla kif smajna, imma wkoll lejn il-Knisja, lejn laqat u l-attivitajiet tagħha jkun wieħed sħiħ. Ikun wieħed totali lotja tagħna infusna. Ikun wieħed sinċir u ġenwin. Ikun impenn mill-qalb, mhux sfurzat jew mqanżaħ bil-ferħ. Ikun wieħed konsistenti. Mhux tibda bħal rocket u għarafti terġa' tinżel. Konsistenti. Ibda l-impenn u ibqa' sejjer. Blajnuna talla u taħutek. Konsistenti. U jalla l-impenn ukoll ikun impenn li dejjem jissaħħaħ. Dejjem jitjieb anka tiegħek, ara dejjem kif ħassaħħaħ ħattejjeb l-impenn tiegħek. Jalla dan ikun l-impenn l-aħwa. Ħadd minnkom hopeless case. Ħadd. Ara ma jkunx ikun hawn xi ħadd li jgħid u jien ma niswa xejn. Ix nista' nagħmel jiena saqajja waħda ġol qabar jew jiena għadni żgħar wisq. Ara ma jkunx hawn xi ħadd li jaħseb hekk. Int tiswa. Għandek ruol, funzjoni, parti partikola speċifika li jinti titwetta fil-Knisja, f'dak il-ġisem li jint parti minnu. U jekk ma tagħmilix ħajibqa' vojt. Ara b'ti responsabilità. Il-Knisja għandha bżonnok, ħutek, verament għandhom bżonnok. U qed jistennew l-impenn tiegħek. Pawlu l-Filemon dwar l-iskjaf li ħarablu kitiblu dal-kliem. Għallu Filemon fuq l-iskjaf tiegħu. Darba kien inutli għalik ma jiswa xejn. Immissa sar utli kemm għalik kif ukoll għalija. Jalla Sidni Ġesu Kristu fuqna l-kol jgħid darba minħabba n-nuqqas ta' impenn tagħhom kienu nutli għall-Knisja. Immissa għax żiedu l-impenn saru utli għalija u għall-Knisja. Baxxu rasek. Missir Qaddis, nirringrazzjawk tal-li ġbart hawnhekk. Nirringrazzjawk tal-li inti jogħġbok tiġborna biex issemmanna l-kelma tiegħek mulej. Nitolbok biex tgħinna fin-nuqqas ta' ħila tagħna, fid-djufija tagħna, ejna nżommu dal-kliem f'moħħna ma ninsewx mulej. Ejna niżluh f'qalbna, nożżuh mhux bħala l-kelma ta' bniedem, imma bħala l-kelma tiegħek, il-mulej tagħna. Ejna wkoll ħalli mhux biss nożżuh imma naraw kif napplikawh fil-ħajja tagħna. Dan nagħmluh mulej mhux biss biex nidru sbieħ imma għaliex irridu noġbu lilek, irridu nagħtuk glorja. Irridu nkunu membri fidili, membri ħajja tal-ġisem tiegħek mulej. Intaf li aħna niqsim il-ħila u għalhekk nitolbuk. Ġeddidna int bl-ispirtu tiegħek mulej. Żurna int ħalli iva nkomplu nagħmlu dak li hu responsabilità tagħna, nibqgħu u ma nifqux nippjanaw, nirsistu għall-impenn iktar serju, però fl-istess ħin. U mingħajr ma naqsu dan l-efer tagħna. Nitolbuk għal ħajja spiritwali tiegħek mulej. Nitolbuk għal qawwa tiegħek li mingħajrha kull sforz tagħna ma jiswa fix-xejn. Nissir nagħtu glorja tal-li inti ħlaqt il-Knisja tiegħek tassew dik il-ħaġa meraviljuża u speċjali f'għajnejk. Birikna l-kol mulej kif ħankomplu dan il-jum u għamel li ngawdu mhux biss ix-xirka flimkien imma nkomplu ngawdu x-xirka tagħna miegħek. F'isem ibnek Sidna Ġesu Kristu. Amen.